Bdew mexjin ġmielhom ix-xogħlijiet fl-Iskola Sekondarja ta' St. Thomas More fiż-Żejtun sabiex b'investiment ieħor qawwi fil-qasam edukattiv jitkabbar u jimmodernizza l-bini ta' din l-iskola. Dan il-proġett tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel tagħna huwa mifrux fuq medda ta' 2500 metru kwadru u ser jara żieda ta' 13 klassi, 8 laboratorji għat-tagħlim tax-xjenza, 2 klassijiet għal Home Economics u klassijiet għall-Inġinerija u d-disien. U sabiex jippreparaw l-istudenti għad-dinja tax-xogħol ser jiġu żviluppati wkoll laboratorju workshops għal suġġetti vokazzjonali fosthom l-ospitalità u l-hairdressing. Il-perit responsabbli minn dan il-proġett Joseph Aktar spjega ma' One News ix-xogħlijiet ewlenin u bżonnjużi li ser isiru fir-rinnovar ta' din l-iskola. Bażikament ir-refurbishment li qed isir huwa li qed jiżdied solar ġdid fuq kull blokka biex bażikament ikun hemm aktar klassijiet għal studenti jkunu jistgħu iktar igawdu spazju u mbagħad qed inġibu l-blokok ġebel u saqaf u nagħmlu refurbishment mill-bidu. Ġifieri bażikament qed isir daw l-ilma drenaġġi, madumijiet, air conditioning, soffetti, wifi, internet u kollox ġdid. Dan il-proġett jinkludi wkoll li modernizza l-komplett tal-iskola fejn se ssir aktar aċċessibbli hekk kif ser jiġu installati diversi lifts madwar il-binja. Intant alternattiva għal dawn il-klassijiet sakemm jitlesta x-xogħol fuq il-binja tal-iskola ser jitpoġġew 8 klassijiet temporanji li ser ikunu attrezzati bl-apparat kollu neċessarju għat-tagħlim bħal kwalinkwa klassi oħra. Huma magħmrin bħal klassijiet ġodda li qed nibnu, jiġifieri għandhom l-air conditioning unit, għandhom l-internet, għandhom il-double glazing bħala aperturi, bil-insect screen u bil-blinds, ħajkollhom l-interactive panels, ġifieri ħajkunu klassijiet literalment bħal meta huma klassijiet normali mibnijin. L-unika differenza li dawn huma prefabricated u allura jagħtuna aktar flessibilità sabiex nagħmlu xogħlijiet fuq blokok li nkunu qed isirulhom ir-refurbishment. Il-perit spjega u għamilha ċara li dawn il-klassijiet temporani ser ikunu magħmra bħal klassijiet normali skont kif tgħid il-liġi sabiex bekk l-istudenti kollha li ser jattendu f'din l-iskola fis-sena skolastika li jmiss ikollhom ambjent adekwat sabiex jieħdu l-ogħla tagħlim massimu. Bażikament il-massimu huwa l-normali li titlob il-liġi għax dan huma bażikament l-istess qies ta' klassi normali li huwa mibnija. Ġifieri bażikament il-teachers u l-istudenti ħajkunu ġo klassi normalissima. Dan ser isir ukoll sabiex tingħata priorità s-saħħa u s-sigurtà tal-istudenti, kif ukoll biex l-istudenti jibqgħu jirċievu t-tagħlim tagħhom f'din l-iskola minflok ma jintbagħtu fi skola oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.